studenti tagħna sabet l-iskarlatt. Emmu, jekk tkun viċin xi ġibja miftuħa, ilma tax-xita ġo xi wied jew kwalunkwe ilma ħelu ieħor, nissuġġerulkom tarxu ftit madwarkom għaliex aktarx jirna xilkom tilmħu xi mazzarell jew kif inhuma magħrufa wkoll xi helikopter. F'pajjiżna għandna diversi speċi ta' mazzarelli, xi wħud komuni oħrajn pjuttost rali. L-iskarlatt huwa wieħed mill-mazzarelli l-aktar komuni f'pajjiżna. F'dan ir-ritrat li qed naraw bħalissa, dak huwa r-raġel għaliex il-mara normalment ikollha lewn kannelli fl-isfar. U tispikka ferm inqas. Ir-raġel iktar ħelu f'din l-ispeċi. Ħalna hekk. Qed niġu l-ewwel f'xi ħaġa l-irġiel. Ħalna hu l-iktar ħelu wara. Isma, battek. Ma taħdem, żgur. Li, kont qed nilab. Għax intlejt bil-militer issa. Ma nafx li ħarġu li tajbin. Ruben, inti taħdem u jilab bil-glitter. Mela, kważi kważi l-estejni. Jiġifieri għalhekk kemm inti veru għandek is-sena, imma fil-verità. Ma ddumx ħafna. Le, probabbli għandhom. Wan se daqbad ħajt titilqu, ma sarx titilqu, jiġifieri xi nkella ovvjament. Titlestier. Anke li tintilef. Mela wans li ovvjament bdejt tibqa' li tibqa' li teħdem l-istess. Imma jekk tgħid jien naf ħana minn nofs ħajt, imur nħu kafe u niġu lura li titlifa. Lest il-ħajt u bagħad mur kulla. Jew kif qal il-kamera minn irid il-mandolina. Lest il-programm u bagħad il-mandolina. U il-mandolina. Hekk ovvjament inti dejjem għandek l-istess daqqa tal-it ma tinbidex għax wans tintiqbad. Tlestiħum. Kiku jien, għana ma jidrib bil-kafe. Bix ma xniqa. Għalli għalli tobu daqse. Iva, iva. Għatina, kafe u teċe. Manħabbomx. Ruben, imxej teżat ma t-tejp u għalek għamiltu muxek biex timxib mod diagonali. Isu bħala gwida biex inti id-daqqa t-tija dejjem la ġemba. U għandek ħajt zaħir, jow biba ta' kabort. Mandek xalfejt għamil il-tejp, imma fħajt bħallan. Meta tkun qiegħed ġol ħajt inti fil-verta ma tkunx afxet jistuċiri, allura meta inti inti għandek it-tape, taf li qed timxi mat-tape wasalt magħha light u komplet tisboħ. Allura kien titbaqgħu ġik isu qamar biex niftehmu ma bqax dritt tista' tirranġah. Għadu frisku tista' tirranġah. U ovvjament taqlaw dejjem timxi. Billi terġa' taddi fuq. Ma din importanti li għadek kifet. Taqla. Taqla. It-tape x'in ta' saħdeh titqala. Inti wasal saħdeh għandek ir-riga tiegħu ovvjament taqlaw. U mxi għal biċċa l-oħra. Sew, ma lissa wasal il-mument jew tħallih sal-aħħar sakemm tagħmel biċċa t'isfel. Jew mel sal-aħħar, sem sal-aħħar. Tagħmel isfel u mbagħad taħlaw, mbagħad terġa' tkompli. Mbagħad tkompli l-biċċa l-oħra. Qed tara kemm hi trik Eżatt, inti li kollok inti meta tkun qed ta' tiddaqqa, ħafna drabi aħna awtomatikament dejjem jinżlu qisu l-isfel. Allura kif qal Ruben jiġi qisu imqammar. Allura meta tagħmel it-tejp inti jkun qed jigwidak biex tibqa' dejjem f'dik id-direzzjoni. Għax meta dejjem tibqa' online, allura kif wasalt miegħu, jekk inti ġejt naqra mqammar, mela irid nirranġa u arġa' dritta. Tajjeb, jiġifieri. Vera nbidel il-programm. Fiftit ħin, jiġifieri f'programm wieħed Ruben irnexxielu jiżboħ daw iż-żewġ ħitan illi se jagħtu dera. Le, se titiżejjinhom u inti qed lilha tagħmlu l-istensi. Ħallija f'idej Ruben. Okej, ma dik għassa l-programm li jmiss għaliex il-ħin ħarbinna. Mhux hekk. Dejjem hekk. Ikollok kemm ikollok ħin, no? Eżatt, jien ħankompli nilab naqra bil-glitters ta'. U mbagħad se tagħmel fil-programm. Ma nafx. Tintelli ħafna bil-glitter, għax inkella ikollok tmur tieħu l-ġlek dry cleaning u dik xi ħaġa importanti, Karlo. Kemm jista' jkun jew tbidlu. Imma aħna dejjem ngħidu li kemm jista' jkun nibżgħu l-ħwejjeġ tagħna u ma neħuhomx nibqgħu nużawhom. U xi ħaġa oħra li rajt ħafna dwarha dan l-aħħar hi illi inqas ma naħslu l-ħwejjeġ tagħna b'mod raġonevoli naturalment. U koll nkunu qed nagħmlu tajjeb lill-ambjent. Għaliex meta aħna naħslu l-ħwejjeġ, meta jkun ħwejjeġ sintetiċi bħal din li għandi fuqi pereżempju, kull darba nitilfu biċċiet tal-plastik minna żgħar illi jmorru fl-ambjent. Jiġifieri jekk libsa jew xi ħaġa flok ix-xommu u għadu nadif u jilbistu għal ftit jew hekk bħal dal-ġlek pereżempju, taħslux mill-ewwel. Tieħnaqra ċans sakemm ma jkollux riħa tara jew tkun tebbajtu. Erġa' skuża ma jagħtux xogħol riħa tara. Le. Iba ta' bil-posta wkoll.
Imma importanti li daw l-affarijiet kemm jista' jkun. Natu kasom ukoll, anke tkunu żajt inqas detergenti, tajjeb għall-but imma tajjeb iktar għall-ambjent għaliex id-detergenti li nużaw. Jekk ma nużawx detergenti organiċi, ikun qed jagħmlu ħafna ħsar. Jiena xi darba inġib ritratti ta' gwarderoba tiegħi nurik li m'huma l-ħwejjeġ li nilbes regolari u li huma l-oħrajn li huma minn li jien biż-żeba. X'taħseb li hu l-persentaġġ tal-ħwejjeġ li għandi biż-żeba? Daqshekk? Nar iktar. Għal daqshekk. Imma dejjem pulit ukoll. Iva, dik kemm jista' jkun inkun pulit u mek ħankun qiegħed waqt vale minix ħankun. Le dejjem pulit u eleganti. Ruben, grazzi ħafna. Issa dawn se nħalluhom jinxfu u sal-ġimgħa d-dieħla jkunu nixfin u lesti biex inkunu nistgħu nibdew niddekorawhom. Għal dan se nagħmlu stencil. Għal dan? Dak l-est. Kif inhu, da ħajibqa' kif inhu għax għandu element ta' glitter ġofi, ma nafx it-telespettaturi tagħna x qed jilmħuh tajjeb. Mid-dar imma għandu ħafna glitter. Jekk le tistgħu tħarsu lej witch Carlo għax għamel naqra għandek naqra fuq uċċek ukoll issa Carlo. Ruben, grazzi ħafna, grazzi tal-ħin tiegħek, grazzi tal-għajnuna li tajtna biex intellgħu dal-programm ukoll. Grazzi lilkom it-telespettaturi li tilqawna ġo djarkom u grazzi tal-li tieħdu l-idea ta' Carlo ħafna drabi għax jibatulna ħafna anke fuq il-paġina tagħna ta' Facebook jgħidulna ara x'għamilt, ara pruvajta, ara għamiltek. Tajjeb ukoll insemmu li issa aħna u mixin lejt miem din is-sensiela, dila mara kollha li ħajkonna li għandna waqt il-programm din ħatkun qiegħda tinbih u l-profit kollu ħajmur għall-karità. Xi ġmiel. Minu interessat ikun jista' joħodha. Dimettilix issa tgħidilli sorpriża. Rid intilek sorpriża. Xi ħaġa sabiħa ħafna. Grazzi, napprezzaw. Hawnhekk ikun ħafna mistiednin li jiġu u jagħmlu ħafna xogħol fejn tidħol il-karità u dal mod inkunu qegħdin nagħtu xi ħaġa lura milli nkunu qegħdin nieħdu wkoll. Imma dan huwa xogħolok, xogħol li għamilt ħafna ħin. Biex għamiltu, jiġifieri ġest sabiħ minn naħa tiegħek li ħatoffri dan is-sett sabiħ li għandna min irid ikun jista' jixtrihom. U ilek kollu ser imur għal entità għażilt min. Tajjeb. Intom tistgħu tkomplu seguna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, grazzi ħafna lill-sponsors tiegħi, Alfis Hand Beauty Salon, għal xari u għall-makeup, Nuvo għall-ħwejjeġ, Janas Jewelry u Miriam Borch in-nail technician tiegħi. Inti sponsorjat minnek innifsek? Jiena llum Iva, m'għandi sorpriża dal-waqt. Ukoll? Iva. Sorpriża biss, għalhekk inħobbok. Mhux. Narawkom, ciao.